Isek Ġaħan. Min jidħol f'xi bawxata, ismana nagħtuh it-timbru xejn pjaċevoli ta' Ġaħan. U bir-raġun, għax Ġaħan huwa magħruf l-aktar għal praspar li kien jispiċċa jagħmel u li kienu popolarizzati ma' ġenerazzjoni wara l-oħra f'kotba bħal Ġabra ta' Wart u id-Denfil. Imma x'nistgħu ngħidu aktar dwar Ġaħan lil hinn mill-praspuri l-aktar magħrufa bħal tal-bib jew tal-fliles. Skont Akwilina, itina il-qawl l-imħatra ta' Ġaħan dejjem rebbieħa. Issa dan il-qawl semmih minn kien għandhom vassalli wkoll. Ġaħan ilu antik minn żmien l-Eġizzjani antiki u fil-Mesopotamja. Imbagħad f'nofs is-seklu 19 kienet toħroġ gazzetta l-Ġaħan Malta. Ġaħan jgħaddi żmien bih innifsu u bħadd ieħor. Huwa l-eroj veru, huwa il-medjatur bejn l-istupidu u l-intelligenti, bejn il-fqir u s-sinjur, huwa l-kritiku tas-soċjetà, il-kritiku tal-ġenituri tiegħu li rabbew ħażin, huwa dinamiku, ambivalenti. Lek Ġaħan kien ibati mis-sindromu ta' Asperger. Sewa kien ibati mill-awtiżmu. Din hija importanti li n-nies jagħtu kasa biex jaraw il-Ġaħan mod ieħor. Kien avidu, kien moħħu fil-flus, kif jagħmel il-flus, anke meta kien ignorant, kien moħħu fil-flus. Għandna karattri f'Shakespeare simili, il-ful. Imbagħad għandna karattri f'pajjiżi oħra li huma simili, pereżempju Jack fl-Ingilterra u fl-Istati Uniti. L-Amiable Fool fl-Ingilterra wkoll, Hans il-Ġermanja. Insibu lil-Kemużell. Kemużell hija kollezzjoni ta' stejjer fuq mhux Ġaħan raħli, Ġaħan belti da Kemużell u diġà Briton Berta Ilg. Għandek Ġaħan li għamel praspar ta' wieħed intelligenti, pereżempju fl-intervista li għamilna jew ir-raġel Dr Mifsud Chircop li konna għamilna lill-Anġla Ċalija, jurik Ġaħan veru makak. Ġifieri dan meta kien ignorant misieru taħxeba kbira u fi żmien ġimgħa miet. Qisu minn dan il-Ġaħan ignorant żbokka wieħed makak kif turina Anġla Ċalija. Jagħmel ħafna ħażen u ma jinqabadx. Anzi, dawk in-nies li kienu jittrattaw ħażin huma jbatu u jispiċċaw vittmi. Għandek Ġaħan li jitfa' l-ikel fuq il-libsa li jkun meta n-nies jarawh b'libsa pulita, kulħadd jifraħ bih u jikkumplimentah. Allura jaqbad il-platt tal-ikel waqt it-tieġ u jitfa' fuq il-libsa jgħidilha libsa cool għax in-nies lilek qegħdin jaraw mhux lili. Is-soltu ma jkellmunix hekk. Raspa l-oħra meta għaxxar il-ħanżira x'qagħdet tgħajjat. Ġifieri dawn illum mhumiex ikkonsidrati aċċettabbli għat-tfal għax juru l-moħqrija lill-annimali. Meta mar jaħsar il-kirxa u dam jaħsilha sa ma kienx baqalu kirxa xieħu lura għal min jimpjegaha għal-restorant. Issa mbagħad għandek il-kotba tal-iskola bil-Malti antiki li sa żmienu kienu għadhom jintużaw li kienu jippromuovu il-Ġaħan ignorant. Huwa pjuttost reċenti bħal Kastar Pulicino jurih mhux ignorant. Għandek il-ġenerazzjoni sal-ġenerazzjoni tiegħi kien popolari. Il-ġenerazzjoni tal-lum hawn min qatt ma sema bih. Ma jagħtux kasu
Għax illum il-bniedem għandu iżjed fi xjeda. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.